Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech talab li ssir inkjesta indipendenti biex ikun magħruf jekk kull min ħal vaċċin għal kontra l-Covid kellux dritt għalih. Għalhekk illum b'responsabbiltà qed nitlob illi ssir inkjesta indipendenti sabiex insiru nafu min ħa il-vaċċin kellux dritt għalih. Inkjesta li jiena rrida biex isserraħ ras in-nies li kollox qed isir above board. Inkjesta li jien qed nitloba biex millum ħalli ma jintilef żmien jekk l-affarijiet mhumiex qegħdin isiru sew kif indikajt, allura jibdew isiru sew. Dan intqal tul konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mad-deputati Claudette Buttigieg u Stephen Spiteri. Bernard Grech tenna li jeħtieġ serjetà akbar u trasparenza mod partikolari f'dan il-mument tan delikat li fih pajjiżna jaffaċċja numru kbir marbuta mal-pandemija jum wara l-ieħor. Żmien id-daħq fil-wiċċ spiċċa. Dan huwa żmien illi konna politiċi maturi, politiċi serji, politiċi li jieħdu deċiżjonijiet bil-aqal. Politiċi li jibżaw għalik, li jibżaw għal saħtek, li jibżaw għal ħajtek u għal ħajja tal-familja u tal-eżis tiegħek. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sprima solidarjetà mal-familji tal-vittmi li mietu bil-COVID-19 u sostna li Roberta Bella minflok skuża ruħu mal-qaraba tal-vittmi kollha li tilfu ħajjithom b'dan il-virus qed jinħala f'narrattiva partiġjana. Il-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri min-naħa tiegħu qal li l-Gvern irid jibda jisma' mill-awtoritajiet tas-saħħa. Wasal iż-żmien li nsejħu għal aktar responsabbiltà mill-Gvern. Irridu iva naraw l-awtoritajiet tas-saħħa x'qed jgħidu u nsegwu lilhom mhux l-awtoritajiet isegwu lill-Gvern. Minaħa tagħha d-deputat Claudette Buttigieg qalet li l-Partit Nazzjonalista tul din is-sitwazzjoni ta' sfidi kbar se jibqa' jirrappreżenta is-sentiment tan-nies. Qed nisimgħu lin-nies, qed nisimgħu lill-esperti. X'bajna nirrepetuhom daw l-affarijiet kemm tmejlu bina fil-Parlament fuq ta' teleworking? Issa ġej biex jagħmilha. Intant tul il-konferenza tal-aħbarijiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista wieġeb id-domandi tagħna l-kummenti li għadda l-President tal-MUMN Paul Paċ ma' Net News fejn Bernard Grech għamel aċċena l-fatt li jeħtieġ li jkun hemm aktar ordni fuq min għandu jieħu l-vaċċin u l-ħaddiema tas-saħħa għandu jkollhom l-informazzjoni kollha meħtieġa biex jitnaqqas l-abuż. Dan wara li tul il-jum żvelajna li f'xi każi qed ikun hemm nies li jaqbdu u jitfaċċaw biex jieħdu il-vaċċin mingħajr ma jkunu fil-listi uffiċjali.